Il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni apostolika Amoris Laetitia juri t-tenerezza tiegħu lejn persuni u liet il-Knisja li ta' bnedmin dgħajfa jinsabu f'nofs tempesta qalila. Għal dawn il-persuni, il-Papa jgħid li l-Knisja trid tkun bħal sptar fil-kamp tal-battalja. Iż-żwieġ nisrani huwa għaqda bejn raġel u mara li jingħataw lil xulxin u li quddiem il-mistednin tat-tiex fil-Knisja iwedu fedeltà dejjema, riżoluti li jelbu d-diffikultajiet li jinqalgħu maż-żmien. Madankollu hi-verità li għadd ta' rġiel u nisa ma jagħżlux li jiżżewġu bil-Knisja imma jingħaqdu bi żwieġ ċivili jew ma jiżżewġux fil-waqt li jgħixu flimkien. Mhumiex ftit il-miżżewġin li jiddivorzjaw u jidħlu f'relazzjoni ġdida. F'sitwazzjonijiet bħal dawn, imsejħa irregolari, il-Knisja trid turi modrija bħala u taħdem biex il-grazzja tal-Ispirtu Santu taħdem ukoll fil-ħajja ta' koppji li jinsabu f'din is-sitwazzjoni. Ma nistgħux niġġudikaw u ngħidu li dawk li qed jgħixu f'sitwazzjoni irregolari huma fid-dnub u li mhumiex parti mill-komunità nisranija għax hemm ħafna fatturi li jillimitaw il-ħila tad-deċiżjoni li jagħmlu l-persuni. Fost dawn hemm persuni li għal xi raġunijiet ma jistgħux jinfirdu minn xulxin meta din ir-rabta ġdida hi imsaħħa biż-żmien. Fedeltà li għaddiet mill-provi u l-għotja tagħhom lil xulxin hi ġeneruża b'impenn nisrani mhux inqas minn tansara oħra. Hemm każi fejn persuni jkunu għamlu sforz kbir biex isalvaw iż-żwieġ imma ma sabux rieda tajba mis-sieħeb jew mis-sieħba ta' qabel u jista' jkun li huma konvinti fil-kuxjenza tagħhom li ż-żwieġ ta' qabel li issa mfarrak għal kollox ma kienx validu. Wara proċess ta' konsultazzjoni b'akkumpanjament minn saċerdot jistgħu jiġu integrati u jagħmlu l-mixja lejn is-sehem fis-sagrament tal-Ewkaristija. Dan hu differenti minn sitwazzjoni ġejja minn żwieġ li ilu ftit xhur jew ftit snin li l-persuni li sseparaw ma kkonfondewx dwar il-konsegwenzi li se jbagħtu t-tfal tagħhom jew li ripetutament il-miżżewġin ikunu naqsu mid-dmirijiet tagħhom lejn il-familja. F'każi li huma ġenwini, il-persuni għandhom jiġu integrati iżjed fil-komunità nisranija u jingħataw l-opportunità li jkollhom sehem fid-diversi servizzi tal-Knisja, fil-liturġija, fil-pastorali u fl-edukazzjoni nisranija. Iridu jħossuhom bħala membri tal-Knisja, li tilqagħhom dejjem, li tieħu ħsiebhom b'imħabba u tagħmlilhom il-qalb għall-għożża u l-edukazzjoni ta' wliedhom. Il-Papa jsemmi 3 espressjonijiet interessanti. Ir-raj, l-isqof tal-post, ma jistax iħossu sodisfatt li qed japplika l-liġijiet morali ma' dawk li qed jgħixu f'sitwazzjoni irregolari bħalli kieku kienu ġebliet biex jitwadbu kontra l-ħajjiet tan-nies. L-imħabba tal-aħwa hi l-ewwel liġi tal-insara. L-Ewkaristija mhix premju għal perfetti biss imma jiduwa b'saħħitha u ikel għad-dgħajfin.